aktar ma jissaħħaħ il-populiżmu tal-lemin estrem, iktar ikun diffiċli timplementa riformi li jwasslu l-istituzzjonijiet aktar il-poplu li l-Parlament Ewropew stess ikollu ħafna iktar saħħa pereżempju milli għandu llum. Llum il-problema hi li inti għandek min jiddeċidi verament huma l-Prim Ministri, it-28 Prim Ministru, ma nafx ikunu 27 tal-waqt. Mentri jiena nemmen li għandna nagħtu aktar saħħa lill-Parlament għax dak huwa dak direttament espressament mill-poplu. Biex jiseħħu dawn ir-riformi, iva, meta jkollok inti forzi tal-populisti estremi, tal-lemin, li aktar moħħon kważi biex jiddisgregaw l-Ewropa milli jagħtuha aktar saħħa u jresquha lejn in-nies, ikun aktar diffiċli meġġubi. Kieku ma kienx hemm l-Unjoni Ewropea, kieku ċerti kundizzjonijiet soċjali li għandna fl-Unjoni Ewropea, illum qed issa 10 tiem paternal leave jekk ikollok tarbija. Kieku ma kienx hemm l-Unjoni Ewropea, min kien se jagħmilha di? Jien naf l-emissjonijiet tal-karozzi jridu jitnaqsu b'40-50% għalija too slow. Imma almenu hemm l-Unjoni Ewropea kieku m'hemmx Parlament Ewropew, l-istat nazzjonali, l-istat individwali ikollu inqas interess għax il-lobby tal-business, per eżempju, hija għandi kollha ħafna iktar saħħa ma' stat wieħed milli ma' Ewropa flimkien. Rajna l-eżempju reċenti ta' Huawei, per eżempju, li tipprova titratta ma' pajjiż, imma mbagħad sabet skollijiet mal-pajjiżi kbar, mal-kontinenti, u anki wkoll mal-Ewropa in ġenerali. Ġifieri, jiena nittama li l-Ewropa Unjoni Ewropea ikollha aktar saħħa, però li tersaq ħafna iktar nies u allura biex dan iseħħ jridu jsiru riformi li ġejjin minn forzi tradizzjonali demokratiċi, però nispera wkoll anki minn xi indipendenti, anki minn Malta, mhux bil-forz tradizzjonali. Ir-riformi tanġibli l-ewwel ħaġa hija kif qedlek li palissa l-waiting huwa il-Kunsill jista' jwaqaf kollox. Mhux f'kull suġġett hemm il-poter tal-veto min-naħa tal-Parlament fuq ċerti oqsma. Imma ftit wisq l-oqsma, ġifieri il-Kunsill jista' wara li jkun sar proċess ħieħ il-Kummissjoni u l-Parlament u kullu ċerti fejn fuq ċerti issues jista' iwaqqaf kollox. Jiena nemmen li l-Parlament għandu jkollu sej f'kollox u li l-Prim Ministri bil-mod jiddajfilhom il-Kunsill mela tal-Prim Ministri jiddajfilhom il-poter. Ħaġa li ovvjament ma jridux. U allura għandek anki dal-lob intern. Per eżempju li nistgħu forsi anki toħloq, imma dan huwa daqsxejn iktar utopistiku iktar għall-futur li toħloq strutturi aktar snelli milli għandek dak tliet branches u xekk li huma xi kultant in kontradizzjoni magħhom infushom ikun auspikabbli imma ma nafx kemm dan iseħħ. Sinifikat tal-elezzjoni huwa faċli. Kif jiġru l-affarijiet bħalissa il-Partit Nazzjonista se jitleb żgur siġġu. Fil-fema tiegħi jekk in-nies ma jivvutawx għaliex ikun huma tilfu l-fiduċja, dan se jfisser awtomatikament il-Labour Party tella 4 siġġijiet. U jien nemmen li dan mhux tajjeb għall-pajjiż. Il-Labour Party ilu issa 6 snin li għandu dan il-poter straordinarju, m'għandu l-ħadd m'hemmx oppożizzjoni li qudiemu, li issaħħu aktar jista' jfisser il-bidu ta' arroganza ikbar milli hemm illum f'ċerti oqsma. Jiena nemmen li importanti li l-Maltin jippruvaw mor jivvutaw, jippruvaw jġibu riżultat 3, 2 u 1. Mbagħad iddeċidu intom il-min tiduttuh il-wieħed. Imma importanti għal-pajjiż, għas-saħħa biex il-pajjiż jimxi l-qudiem aktar għax iċ-checks and balances huma importanti u jekk iseħħ dan it-tip ta' riżultat li mhuwiex fuq livell ta' gvern imma fuq livell ta' Parlament Ewropew, kulħadd ikollu jieqaf il-Prim Ministru Muscat Delija u kol fil-PN u jirriflettu u jindunaw li l-soċjetà Maltija qed tinbidel u allura forsi jibdew jagħmlu anki internament u ċerti riformi li huma meħtieġa biex nimxu l-qudiem bħala pajjiż.